Teżori moħbija fl-imqades rabtin li juru l-istorja rikka li tħaddan din il-lokalità, opportunità unika sabiex wieħed jidħol f'binjiet li kienu kruċjali fl-istorja ta' pajjiżna, settakli fit-toroq tar-Rabat fejn wieħed se jkollu wkoll iċ-ċans li jdu ikel tradizzjonali. Wieħed jista' jagħmel dan kollu hekk kif is-sibt fil-għaxija u l-ħadd li ġej se tittella l-ewwel edizzjoni tar-Rabat Sacrum fejn se jkun hemm diversi wirjiet fi knejjes differenti madwar ir-Rabat. Wirja partikolari se tittella fil-Knisja ta' Ġiesu fejn se jkun hemm kollezzjoni ta' fidet li ġiet salvata mill-ħakma Franċiża 225 sena ilu. Din il-fidda kienet ser tkun irkantata mill-Gvern Franċiż iżda f'Settembru tal-1798 ġew salvati, kif spjegalna f'aktar dettall l-arkivista tal-Arċikonfraternità ta' San Giuseppe Jeremy De Bono. Ir-rabtin ingħaqdu dikinhar biex dawn l-affarijiet ma jiġux irkantati, l-irkantaturi ma setgħux jagħmlu xogħolhom u kellhom jiżilqu minn hawnhekk, marru l-imdina u hemmhekk bdiet ir-rewixta tal-Maltin kontra l-Franċiżi li waslet biex beda l-imblokk u eventwalment il-Franċiżi kellhom iċedu l-Gżejjer Maltin. Apparti minn hekk Jeremy De Bono qal li dawn l-oġġetti li għandhom il-fuq minn 200 sena propju qed jiġu esebiti għall-ewwel darba iżda għadhom jintużaw f'funzjonijiet varji sal-lum il-ġurnata. Oġġetti ta' valur kbir għaliex huma kollha huma fidda Maltija, xogħol ta' Arġentina Maltin, u li sal-lum il-ġurnata kollha għadhom jintużaw speċjalment fil-festa ta' San Giuseppe, fil-festa ta' San Franġisk, bħal huma l-kruċċetta u l-asta tal-istandard, relikwari u ostensorji, il-medaljon tar-rettur u affarijiet oħra bħal kalċijiet li kollha għadhom jintużaw sal-ġurnata tal-lum. Din l-attività hija organizzata mill-Kunsill Lokali tar-Rabat iżda kien il-kunsillier f'isem il-Partit Nazzjonalista Rudolf Grima li ħareġ b'din l-idea u f'kummenti ma' Net News kellem dwar l-ispettakli li se jkun hemm waqt dan l-avveniment. Ħajkonna 3 reenactments, 2 is-siflaxija u waħda il-ħadd filgħodu. Is-siflaxija ħajkonna reenactment tal-vjatku u ħajkonna reenactment tal-funeral Malti antik, ġifieri horse-drawn carriage, bil-żwiemel, nies bil-blonnella, libsin tal-epoka, ħajitlaq minn ħdej San Franġisk, dur mar-Rabat, u jasal ħdej il-kannirja tal-Bażilika u isir it-tfejn hemmhekk fil-kannirja. Barra minn hekk Rudolf Grima għalinna wkoll dwar il-pjanijiet għal Rabat Sacrum għas-snin illi ġejjin sabiex jibqa' avveniment uniku bil-ħsieb li jippromovu il-wirt reliġjuż. Mis-sena d-dieħla li hemm ħanaqbdu spont mill-istorja ta' Malta li għandha x'taqsam ma' kull knisja u kull konvent. U nagħmlu highlight fuq dak il-parti tal-istorja, pereżempju l-miġġa il-miġġa tal-Kavallieri, żmien ir-Romani u l-miġġa ta' San Pawl, l-irveljiet tal-Franċiżi, kull sena nagħtu spont partikolari fuq id-diversi aspetti tal-istorja tagħna. Dejjem bil-ħsieb biex nippromovu il-wirt reliġjuż. Intant war li rabtin inħasdu bit-telfa ta' Kevin Gallia fl-età ta' 33 sena, sħabu li kienu se jarmaw stenta li kell iddeċidew li jikkanċellaw b'rispett għalih dan fil-waqt li l-banda il-Ladam ħasret il-marċ li kien se jsir il-ħadd filgħodu.